Malta mistennija tkun wieħed mill-iktar jekk mhux l-iktar pajjiż li se jara tnaqqis fl-ammont ta' fondi li jirċievi mill-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ mill-pjani tal-Kummissjoni Ewropea kif żvelati t-tlieta li juru li Malta se tirċievi madwar 673 miljun euro fondi ta' koeżjoni bejn l-2021 u l-2027. Għalkemm fir-realtà meta wieħed iqis diversi fatturi fosthom l-inflazzjoni dan l-ammont jinżel għal 597 miljun euro. Al kuntrarju, jekk wieħed iħares lejn l-ammont ta' fondi li akkwista pajjiżna bejn l-2013 u l-2020 f'pakkett finanzjarju miksub mill-amministrazzjoni tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, Malta kienet tirċeviet 800 miljun euro. Dan ifisser li Malta se tara tnaqqis ta' 24% jew 200 miljun euro skont analiżi li għamlet il-Financial Times. Pajjiżi oħra bħal huma l-Italja, il-Greċja, ir-Rumanija u l-Bulgarija se jieħdu żieda li kapaċi tlaħħaq 8% fuq l-ammonti li rċivew fil-pakkett finanzjarju preċedenti. Dan hekk kif il-Kummissjoni Ewropea se tagħti lil dawn il-pajjiżi 8.2 biljun euro aktar mill-kumplament. Iċ-ċifri proposti issa se jgħaddu quddiem il-membri parlamentari Ewropej u l-Kunsill tal-Ewropa li formalment iridu japprovaw il-pakkett finanzjarju fi żmien 14 il-ġurnata. Fi stqarrija l-Gvern qal li dan qed iseħħ minħabba li l-Kummissjoni kienet ipproponi tnaqqis tal-politika ta' koeżjoni fil-budget li jmiss tal-Unjoni Ewropea minħabba Brexit, kif ukoll minħabba li l-kumplament tal-politika settorjali bħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-agrikoltura, Erasmus+, immigrazzjoni u sigurtà għad trid titħabbar fil-jiem li ġejjin.